L-Aġenzija ġdida Aquatic Resources Malta intiża biex tiżviluppa proġetti ta' riċerka u innovazzjoni fis-sajt u l-akwakultura qed taħdem fuq proġett pilota favur ir-ripopolazzjoni tar-rizzi. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-sajd u l-akwakultura Alisha Buġeja Sajd żaret il-ħaddiema tal-Aġenzija fejn segwiet il-ħidma brabta ma' dan il-proġett pilota. Waqt din iż-żjara hija kienet akkumpanjata mis-Segretarju Permanenti Xarlo Camilleri u mill-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Frank Fabri li rimarka dwar l-investiment li qed isir fosthom fil-ħaddiema. Qed ninvestu ħafna fuq ir-riċerka li kienet għaddejja u bdejna diġà nżidu riċerka f'areas oħra li huma ġodda u għaddejjin b'ħidma interessanti ħafna wkoll ta' kuntatti ma' ċentri simili ħafna għal tagħna barra l-pajjiż, inkluż ċentri Ewropej u anke l-barra mill-Ewropa. Minnaħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd reaġixxiet għal ħidma li qed tittella minn din l-Aġenzija. Ħadd gost ħafna niltaqa' ma' diversi ħaddiema li huma impenjati f'dan is-settur anke żort ir-riċerka li qed issir fuq ir-rizzi u jiena nħares il qudiem sabiex bl-investiment tal-Gvern inkomplu nsaħħu r-riċerka tagħna f'dan ir-rigward.